Patrick Spiteri, supredendent tal-Pulizija rtirat ta' 63 sena, inħeles mill-akkużi ta' tixħim miġjuba kontrih wara li x-xhieda ta' xut ewlieni ġiet iddikjarata bħala waħda invalida. Spiteri ma nstabx ħatil lura fl-2006 u kien jaċċetta l fuq minn 200 euro fix-xahar fuq medda ta' iżjed minn 6 snin biex u jagħti informazzjoni fuq rejs tal-Pulizija. Il-Maġistrat Monika Vella stqarret li ma kien hemm l-ebda evidenza li Spiteri kien jieħu dawn il-flus u x-xut ewlieni tal-każ ma kienx wieħed kredibbli. Fost oħrajn Spiteri kien mixli li jabbuża mill-poter tiegħu bħala supretendent kif ukoll iżvela sigriti uffiċjali tal-Pulizija. Spiteri kien irriżenja mill-Korp tal-Pulizija meta kien arrestat wara 27 sena ta' servizz. Frederick Gereon Ljungcrantz, kap eżekuttiv tal-kumpanija tal-gaming, kien ħeles mill-akkużi miġjuba kontrih fosthom li sera informazzjoni biex juża fil-kumpanija tiegħu. Lura fl-2017 Ljungcrantz ġie mixli li kkopja materjal mingħajr ma kien awtorizzat kif ukoll għamel użu ħażin minn dejta li kienet tappartieni lil min iħadmu Evoke Gaming Limited u kien mixli wkoll li joffra servizzi tal-gaming mingħajr liċenzja. L-Ispettur Xon Xikluna spjega lil Maġistrat Donatella Frendo Dimek kif meta Ljungcrantz telaq mill-kumpanija biex jiftaħ il-kumpanija stejbet it-ħul ta' Evoke Gaming Limited naqas immens. Minkejja dan Ljungcrantz ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti nnotat nuqqas ta' evidenza fl-informazzjoni ippreżentata.